Jeħtieġ li l-politiċi jagħtu widen serju lil kull min huwa involut fil-qasam sportiv fejn mid-diskors għandna ngħaddu għal fatti. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista l-Borġ fejn akkumpanjat mix-Shadow Minister David Agius sar il-ħidma illi qed issir fil-korsa tal-Marsa. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qatt tal-għodwa ma' wħud mid-dilettanti tat-tiġrijiet taż-żwiemel fejn kellmuh dwar il-ħidma kontinwa tagħhom u l-isport tant tal-qalbu. Ma fil-waqt li ġi spjegat il-ħidma li għaddejja fil-korsa taż-żwiemel fil-Marsa b'investiment kompletament mill-privat. Ħidma li għaddejja kontra l-ħin sabiex ftit tal-jiem oħra il-korsa tkun lesta sabiex jissokta b'mod uffiċjali l-kampjonat tat-tiġrijiet segwit minn bosta. Li xi ħaġa sabiħa li naraw dan it-tip ta' investiment fejn ukoll qed jallaċċa l-aspett kummerċjali mal-isports illi qegħdin naraw ukoll biex l-isports ikompli ikun iktar sostenibbli. Iltqajt ma' diversi anke persuni involuti fl-isports ta' tlielaq ta' żwiemel illi huma dilettanti ferventi ħafna u jħobbu l-isports għal-qalbhom ħafna, hija xi ħaġa sabiħa li tara illi ferħan li fl-aħħar jaraw dan it-tip ta' investiment mill-privat fuq din il-korsa. Fl-aħħar ġimgħat għaddejjin diversi xogħlijiet f'din il-korsa b'interventi mill-privat sabiex tkun tista' tilqa' fih dan diversi avvenimenti ta' żwiemel u tiġrijiet varji b'garanzija ta' serħan il-moħħ u kwalità. Fost ix-xogħlijiet li mistennija jitwettqu huma railing ġdid għal aktar sigurtà kif ukoll tqejjed ta' saffi differenti ta' tip differenti ta' ġebel. Dan kollu grazzi għall-intervent tal-privat li se jkun qiegħed jeleva din il-korsa u dan l-isports pajjiżna. Fl-aħħar mill-aħħar aħna l-politiċi rridu naraw li l-isports inkomplu nippromovuh u nagħtuh is-sosten. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar nemmen li l-isports jista' jsib il-bilanċ mill-ħajja maġra li għandna u mill-istress li qed ngħixu u bla dubju aħna minn aħda l-oppożizzjoni tiegħi bħala kap tal-oppożizzjoni aħna nibqa' nara li l-isports nibqa' nkun ta' pedina lih, nibqa' nkun ta' spalla lih biex naraw li l-isports ikompli jikber jitkattar u anke l-ġenerazzjoni futuri ikomplu jinvolvu ruhom f'dan it-tip ta' sports illi fl-aħħar mill-aħħar huwa parti essenzjali mill-ħajja tal-bniedem. Intant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista l-Borġ saħaq li hija ħasra li fl-estimi tal-budget imħabbar aktar kmieni din il-ġimgħa il-fondi għall-isport naqsu. Kif fl-2024 l-ispiża tal-Gvern fl-isport kienet aktar minn 10 miljun u 700,000 euro, bl-ispiża tonqos għal 7 miljun u 400,000 euro fl-2025 u issa l-estimi għal-2026 qed juru li n-nefqa se tkun dik ta' 6 miljun euro, tnaqqis ta' fondi allokati f'dan il-qasam b'aktar minn 4 miljun euro f'temp ta' sentejn. Nkomplu naraw li jsiru l-investimenti neċessarji fuq kull disciplina ta' sports biex naraw li verament naraw li sports ikun verament promess mhux biss bħala b'mod ta' amateur ma anke nagħmluh għal livell professjonali kif qed jagħmlu diversi disciplini ta' sports sabiex inkunu f'livell anke minn aspett internazzjonali. Ġifieri llum nafu li għandna diversi disciplini li qed jagħmlu rwol kruċjali fl-isfera internazzjonali tal-isports u għalhekk importanti bħala politiċi nibqgħu nagħtuhom is-sosten, nibqgħu nagħtuhom l-għajnuna finanzjarja wkoll biex ikomplu jikbru u jsir l-investiment neċessarju biex ikomplu għaddejjin bl-isports tagħhom. Francesco Catania, Anet News.